lan aslaħ eta d-dizzija mid-dibattitu bejn il-kontestanti għal-kap tal-Partit Nazjonalista li l-attakki bejn id-diversi fazzjonijiet ma komplu xieħraħxu fuq il-medja soċjali. Bid-dikjerazzjonijiet li komplu jamlu l-kandidati komplu jħawdu izjiet fil-Borma, persuni ewlenin d-dar ċentrali komplu jattakkaw fil-beraħ li l-luħut mil-kontestanti. Win Hewitt, kandidat nazjonalista li tjappoġja bruħu bġismu li l-Krissajt, saħa fuq Twitter li hemm kandidati moħlija. B'referenza ċara l Adrian Delia u Frank Portelli, l-aktar tnejn attakkat mill-blogger nazzjonalista Defni Karwana Galizja, Hewitt spiega li żewġ kandidati msemmija qed jinħlew jiddefendu it taħwiet tagħhom. Ma Hewitt ingħaqad ukoll Ivan Kamilleri ta' Times li l-vuċi tiegħu irrispettata ferm fost iċ tal-Establishment Nazzjonalista. Fuq Twitter, Ivan Kamilleri zamlura mill-li jisemmi ismijiet iżda wara l-attakki minn Karwana Galizja li maħħa jaħdem 8 feet appella biex l-istrutturi olja tal-Partit Nazjonalista jieħdu azzjoni fil-konfronta minn skont u mhux denju li jsir kap tal-partit. Dan l-aħħar kumment ta' Kamilleri komplej konferma kemm l-establishment nazzjonalista għandu z-zimel tiegħu fit tellie għall-kap u l-fazzjonijiet differenti fih dan il-partit Komplu jitqatlu bejnietom saħansi trawar suppost dibattitu bejn erba tiħbib. Intant Marlin Farruġa li fl-axarjem xalliet il-partit li waqfet jistess blakab derila li periċi kalaxxone rebaħ id-dibattitu bi Chris Il-verdetta Farruġa publikat fuq il-profil ta' Facebook tagħha huwa botta ċara l eidrin Delija li fid dibattitu reġa wera biċċar in no qbil kontra il-koalizzjoni ta' konfużjoni li saret A belle lezioni!